F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minna ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ħanlaqgħakom max-xandara Dorienne Mamo. Dorienne bdiet il-karriera tagħha fix-xandir feta pjuttost matura. Waħda mill-ikbar passjonijiet ta' Dorienne huwa li vjaġġar. U ma tivvjaġġax biss biex tiddeverti. Fil-fatt, tivvjaġġa wkoll biex tagħmel differenza, għamlet esperjenza ta' volontarjat fl-Indja. Din l-esperjenza Dorienne tgħid li bidlitilha il-perspettiva lejn il-ħajja. Il-lejla Dorienne ħatqabbadna ħafna nostalġija taż-żożija tagħna, tat-tfulija tagħna. Ġabet magħha il-Walkman li kienet tuża meta kienet tfal. U apparentement dan il-Walkman għadu jaħdem u għadha tużah. Issa nskopru d-dettalji kollha minn hawn ftit oħra x'prime time ħajibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar, nifsaħjar, ħajjaħjar. St. Thomas Hospital. Experience life with Bridgepoint. OK Home. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time illum it-tnejn ġimgħa ġdida, 19 ta' Ġunju. Il-mistiedna tiegħi llejla għandha l-unur tgħid li meta kienet iżgħar, meta kienet teenager, kienet geek. Nilqa' miegħi lil Dorienne Mamo. Hello Dorienne, kif int? You made my day, yeah? Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina. Jien daqqajt Green Day. L-qalbi. Għax naf li huma hekk vera favoriti tiegħek. Fakruni fi żmien meta konna mmorru f'post partikolari. Coconut, għax issa m'għadux jeżisti. Coconut. Vera dejjem kont nitolbu l-istess id-DJ. U kont ngħidu basket case, please, basket case. U jdoqqili, mbagħad nerġa' mmur basket case. Ejt mhux diġà ġejt issaqsini. U wejja u kont inġennu kien jieħu paċenzja bija. Dorienne, tradizzjoni ta' prime time nirreġistra l-mistidna kollha tiegħi. Isem ikun jom? Dorienne Mamo. Dorienne Mamo. Data ta' twelid? 12 February 1985. Inti iżgħar minni. Isma' Sentej iżgħar minni, kont naħsbek li daqsi eżatt. 85, ħallini ħaggawlihom, sentej iżgħar. Fejn inti mwilda? Pjeta. Pjeta. Residenti? Issa Xemxija. Xemxija. Professjoni? Bħalissa xandara, jena jdu hekk, social media. Xandara. Dor, ma nkunx qed ngħid ħażin jekk ngħid li l-karriera tiegħek fix-xandira. Bdejta feta pjuttost matura. Ħafna ara. Jiena pjuttost kont insegwi minn dejjem, ġifieri jiena l-għana tiegħi nara programmi xandara dak li jkun x'qed jagħmel dejjem kont nipprova nitgħallem. Mhux lokalment biss, pereżempju jiena jogħġobni ħafna t-television Taljan. Inħossi li nitgħallem wisq minn hemmhekk. Tajt il-laħwa joħorġu b'kull idea vera kreattivi. L-skills tiegħi. Tinkwitani, sibtil xi ħadd bħali. Ma tafal fejn bdejt inħares lejk waqt li bdejt tkellimni u għajd naqra kafe. Grazzi kbira. Ma importax skużani. Grazzi kafe, I love coffee. Imma jiena vera, jiena kont insegwi minn dejjem, però bdejt tetta pjuttost matura u b'kombinazzjoni. Ġitni opportunità b'ċikka, ovvjament tafta mill-ewwel u biss ħadek bdejt nirrealizza li x-xandir jogħġobni ħafna iktar milli kont naħseb. Dorienne, passjoni mill-kbar tiegħek huwa li vjaġġar. Ma tivvjaġġax biss biex tiddeverti, tivvjaġġa biex tagħmel id-differenza. L-Indja kompletament bidlitlek il-perspettiva lejn il-ħajja. Ara, kif għattajja pinti, għax jiena kont insifer minn dejjem, imma ġieli tasal f'mument fil-ħajja fej tibda tajt ma nafx ġiġi kulħadd jew ġaġ li jien kont ngħid but is this it, din il-biċċa tax-xogħol m'hemmx iktar. U il-volontarjat minn dejjem kien joġobni ħafna, ġietni opportunità. Qabel l-Indja kont diġà mort Kuba u l-Vjetnam. U allura tibda tara li isma' mhux kulħadd bħalna u aħna vera fortunati. U ġili neqirdu għal xejn u ngergru. Ma tażilx fejn titwieled Dorienne. We are very lucky jekk toqgħod tqis. U kelli diġà l-opportunità li nara tfal hemmhekk u kont ngħid nixtieq immur nagħmel xi ħaġa speċifikament biex nipprova nagħti daqqatit. Mort l-Indja f'orfanatrofju tat-tfal
zbieħ immens li daw, għax aħna ma kienux jikkomunikaw bl-Ingliż, allora biex titkellem u biex tikkomunika pjuttost diffiċli. Però qabel mortu kienu għafżawkom, kienu qalulkom. U kienu qalulna, ġifieri kienu preparawna li diħa tkun iebsa probabbli. Ma torbtux qalbkom ma tfal. Kienu qalulna ara jfetlu ilkom torbtu qalbkom, ġifieri trattaw il-kulħadd l-istess għax diħa tkun iebsa. U għalkemm preparawna fl-aħħar ftit tkun iebsa ta' vera. Biex titlaq. Tħalli dawk it-tfal warajk, aħna konna nikkomunikaw ma' tfal bħarsa, jitqu daħqam qarba, jieħdu pjaċir b'kollox, jekk jaraw qed tieħu ritratt, kulħadd jinġema' miegħek biex jara x'qed tagħmel. Kienet esperjenza li jimna lija kelli bokka li sejra biex nagħti ħafna u spiċċaw tawni ħafna da tfal. Tifla partikolari, għamiltilha weda vera sempliċi, però baqgħet tfakkrek li kont għamiltilha dil-weda. Xinġejna biex nitilqu l-aħħar 3 ijiem anke niftakar jaqbadni l-Bart. It-tfal bdew jippruvaw jispjegawlhom li aħna mhux se nibqgħu hemm għal dejjem ħanitilqu. U speċi bdejna jgħidulhom x'tixtiequ, mhux biex intuwilhom biex naraw il-ħolm tagħhom x'inhu. Pereżempju xi ħadd minnhom huwa biċċa ċikkulata biex jieħodha d-dar biex itjalħuh. U għamek tibda tinduna differenzi fin-nazzjonijiet. Kiku għalina aħna. U kien hemm tifla partikolari għattila u inti għattila pereżempju fil-birdi għattila xtieħu hawnhekk isoltu u pereżempju kienu jtuhom biċċa lewlu jew ċappetta u di qatt ma kellha imma kienet tara ta' ħadd ieħor jaqlawha darba f'sena ċappetta bil-lewlu minn dawn li konna nagħmlu meta konna tfal aħna u di ddum ħsiebha u jservuhom snin twal. U qalt li ġiżrana u jien bdejt ngħid irrid nagħmel mezz u nara kif se nġibilha ġiżrana dit-tifla. Imma tant kienu għaddejjin affarijiet, tajnihom xi affarijiet oħra li kellhom bżonn iktar. U meta rġejt provajt nikkomunika magħha, ma, is-sister qalt li kieku taf kemm issemmik, issa da għadda snin, qalt li dejjem tajt għadha taħseb fija, tajt insietni, jien kont battila provajt nibatilha ġiżrana, hemmhekk diffiċli, ġifieri anke meta tibgħat l-affarijiet, il-posta kieku taf xu ġieħ ta' ras. Infatti għalhekk dejjem you have to go through the right channels meta tibgħat xi ħaġa wkoll. U baqgħet tiftakar fija u kienet tgħidilha nispera ma nsitnix, nispera mur għajdilha dit-tifla li jien kull lejl mhux biċċajt. Jien qabel norqod dejjem ngħid talba li ngħid min jaf kif huma, nittama li kollox sew. How sweet imma. Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Dorjanina l-lum naqra delus, għax bdejt nistanna l-Kleo tiġi hawnhekk. Trida Kleo għawek? Min jaf kif kienet timlieħ is-sofan. Kleo għara, fuq jekk ikolla titmattar, tiħodlok is-sofan kollu. Issa poni, żgħir, issa l-jumfan. Però meta ġibt għadna kemm rajna ritratt kienet daqs idejk. Kienet puċċina żgħira kuċla, di adottajta minn sqallija. Jekk tiġi hawn, issa hi pjuttost ubbidjenti u kwieta, imma teċċita ruħha tibda tara l-affarijiet ġodda u probabbli s-set ma tarfux, ġifieri ma nissuġġerilek għax ma tibqa' tara xejn ħdej għax tibda tiġrib l-affarijiet. Probabbli Kleo laqas biss għandha idea li kbira demba daqs ix-fih allura tipprova tgħaddi minn kull imkien. Kieku taf kemm iddaħħani, pereżempju, ikolli bokka, ikolli xi vażun ġdid jew nixtri l-fjuri u ngħid ħanpoġġi u ma tirrealizzax li din enormi u b'demba tmur tara tagħtilek fil-miliet bil-Christmas tree, għaddija Christmas tree. Tipprova tgħaddi minn spazji żgħar li ma tirrealizzax li qatt mhu sejjer nexla tgħaddi minnhom u taqleb kull ma ssir. L-ikbar mara, insomma l-ikbar kelba, Dorjen l-ikbar kelba vera għal vera soċjevol ma' klip oħra sakemm ma jiġix qattus. Mela, il-kelba tiegħi Kleo li fiha daqs poni żgħir, kieku taf kemm tibża mill-qtates. U l-qtates ma nafx tafx, inti l-qtates meta jibżgħu minn xi ħaġa isu taf kif jagħmlu. Jiena bil-kontra, meta Kleo tara l-qtates l-oħra, issa mill-klip ma tibżax tgħidx kemm jew kellha xi esperjenza meta tara l-qtates ngħid tara ninduna ngħid hawn xi qattus fil-viċin jew taħt xi karozza tifriża, tippanikja. Tibża kelba daqs il-junfant tibża mill-qtates. Ma bil-Malti jgħidu isom kelba qattus, ma insomma jgħidu isom kelba qattus bil-ġliq ħabba li ġieldu. Infatti ġieli jgħidu għall-aħwa ma doffi isom kelba qattus dejjem. Di m'għandek xans li tiġġielet ma' qattus għax tibża minnhom tiġi tistaħba warajja, ġifieri. Dorjan fil-passat kont tippreżenta wkoll programmi sportivi u qatt ma ninsa t-teknika li kellha Dorjen kif tara fil-plejers.
Ngħidu ilhom naqra t-teknika tiegħek kif kont tarafhom il-plejers. Insomma, bejnietna ħjar ma ngħidi xejn. Le, imma jiena sibt ħafna għajnuna, ġifieri jiena ma kontx nippreżenta, jien kont nippreżenta ma' u kienu għenuni ħafna u bdejt nieħu interess u nitla l-ground u inti taf inti plejer tarfu mill-ġirja u tipo jien kont narafhom mill-ġirja minn jekk ikunu xidru tajjeb u hekk. Minn kemm huma miftuħin minn darhom. 22 ta' daru kbir. Mela niftakru minn huwa 22. Dak niftakru, kont bis-saħħa tiegħek niftakar minn huma. Ħammarru waqfa żejra ta' riklami kif niġu lura ħadkompli l-konverzazzjoni ma' Dorien, ħatqabbadna ħafna nostalġija tat-teenagers tagħna u ta' meta konna tfal għax ġabet magħha Walkman. Irid narek għadu xi jaħdem illum u hekk hux vera li għaddu tużah. Ħammarru waqfa żejra ta' riklami. Għalina n-nisa l-ġieħ ta' darba fix-xahar mhux xejn sabiħ. Elif Feminex hija mediċina ġdida li tnaqqas l-ġieħ tal-perjied sa 12 siegħa u tnaqqas il-volum tad-demm fl-ewwel 5 ijiem biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. Il-mediċina ġdida Elif Feminex tinxtara mingħand l-ispiżjar. The Kolyosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Kolyosh Authentic Greek Yogurt. My skin has always been on the dry side. I feel like everyone has better skin than me. I feel like my skin is a lot more juicy. Żmien l-allerġiji, Sterimar Stop and Protect Allergy huwa soluzzjoni naturali biex twaqqaf is-sintomi tal-allerġija ħeslem, magħmul minn ingredienti naturali u jgħin biex itaffi s-sintomi tal-allerġiji tiegħek biex terġa' tieħu nifs aħjar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssib fil-prodott qabel l-użu. Kun salad dressings, free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Made with love. Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. 2 foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Esprit, level 1 at the point. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work. The time you felt loved and couldn't get enough of it. The delicious dinners. Life's sweetest moments. Life's big changes. And when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Narakom lura għal-prime time il-lejla jgħat fil-kumpanija tajba ta' Dorien Mamo minna u ftit ieħor Dorien ħatqabbadna ħafna nostalġija ta' tfulija. Ġabet magħha gadget li meta konna tfal konna nużaw ħafna, kont tara l-kulħadd bih, però llum il-ġurnata laqqas biss għadu jidher imkien. Dorien għandha għadha tużah u għadu jaħdem li għandha, sa minna u ftit ieħor tkunu tafu għal xi qed nirreferi. Però qabel nixtieq nfakkarkom malajr li għandna kompetizzjoni miġjuba lilna grazzi għal Gwam issa li qegħdin jumejn bot mill-bidu uffiċjali tas-sajf ma tistgħux ma tipparteċipawx f'din il-kompetizzjoni, tirrispondu domanda sempliċi ħafna li ssibu fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u grazzi għal Gwam tistgħu terbħu rigal li huwa adattat eżatt jidħol kexxun kif jgħidu bil-Malti għal dan iż-żmien tas-sena. Dorien, kieku ngħidlek li għandi serb taħt is-sufan x'tagħmel? Le, ta' idea xaqqas bċajta għax konna l-inkwiet, konna trabil. Jiena qas ritratt jew video jew hekk, jiġifieri nqattaw il-karti jekk hawn xi ħaġa. U dan il-film did il-biża' minn fejn ġiet? Ma nafx, minn dejjem ta' minn meta kont tfal, naħseb konna naraw mid-dokumentari fuq l-annimali. Konnu pjaċir, pereżempju jogħġbuna ħafna l-penguins. Kieku taf kemm jogħġbuni l-penguins, dolphins, Halloween, taf kif? Kollox isu blimbe, serb minn dejjem kont nibża. Ara meta kont il-Vjetnam kif kont dejjem sarnek f'saqajk. Hemmhekk u l-Indja wkoll, għax l-Indja kienu qalulna li meta kienu pruvaw inatfu il-biċċa tal-madwar mistaġbin kemm kienu ħarġu. But I was lucky. Ngħidu li jinserb ibeżżani u ma nibqax nirraġuna, m'iniex tajba. So
Nittama li t-ċajta. Le, t-nċajta. Dorien, tkellimt ma' Karlo, Borġ Bonaċ, il-kollega tijak. Ma nafx kux vera jew le, u beda jiġbid l-saqajja. Għalli li inti għadek tuża l-Walkman, veru? Jiena, u jitqubija. Ifimni, mux għax ma nużax il-radio jew kella affarijiet oħra, imma jiena nostalġika ħafna bħala persuna u niprofa xi ħaġa. Jekk għadha tintuża, nuża. U għandi Walkman, u għandi CD player, u taddaħ, għax pereżempju meta titkellem ma' żgħażagħ illum il-ġurnata sajna, ma ħossni xi kbira, young at heart u dejjem ngħid young at heart, imma daw Walkman u kazett aqqas biss jirrikonoxxu. U vera ġibtu miegħek il-Walkman. Ħanna. Anzi, għandi trit, għandi l-Walkman u CD player, li t-nejn għadhom jaħdmu. Għarem ħanġina saħdejk. U għara, imma illum il-ġurnata jibdew jgħidulek. Għadu jaħdem. U ovvjament bil-batteries u. L-unika ħaġa li m'għandix il-cover, dat liftu. Imma jaħdem perfettament. U Karlo għalli li għandek kazetta Tony Camilleri u li l toqgħod tisma', veru? Kien joġobna ħafna, ammi meta konna tfal. Kienet tisma' ħafna l-Tony Camilleri u kienet xartinna dal-kazett u Tony għandu l-background taħma vera kien joġobni u l-annej u smajt. U għadu jaħdem kultant u jgħadu jitqubija x'nibatilhom ir-ritratt bil-headphones u U għadek tuża t-teknika li kellna li biex tir-rewind jew tagħmlu l-qudiem fast forward tuża l-lapes? Meta ngħidlek illi l-ġenerazzjoni tal-lum li jużaw affarijiet oħra żgur mhux se jifhmuna, imma vera tiftakar meta jgħidlek. U ma nafx ġiliex kont pereżempju tipprova li mhux suppost tirrekordja fuq it-tape. U meta tirrekordja, u anke d-diska pereżempju f'xi ħin jidħollok ir-reklam. Allura tmur tiġri ta' bastop. U mbagħad jieħel kollu. U jekk jaqbad jaġel jinstama' hekk. Osmin, ħallu kif ħallejtni. Nostalġija u dawn l-affarijiet. Però il-vinyls reġgħu ġejjin lura, ġifieri eventwalment il-kasett ngħidlek jiena minn ftit ta' snin oħra jerġgħu lura. Dorien, grazzi ħafna tal-ġejt tiltaqa' miegħi lejla. Grazzi kbira. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi lejla. Fil-fatt grazzi għal Koljos għalik għandna numru ta' yogurts Koljos li żgur ser tużhom mill-aħjar mod u ovvjament żgur li ser tgawdihom matul il-ħin favorit tal-ġurnata tiegħek. Kif ukoll grazzi għal Sera Bajjada u Sky Spirit Fitness Lounge għalik għandna ktib ta' riċetti li fih il-fuq minn 40 riċetta li kollha kemm huma vera tajbin u kollha kemm huma tajbin għas-saħħa wkoll. Ġifieri żgur li ħadd apprezzhom doppju. Thank you ħafna, grazzi kbira. Il-kumplament tas-sera tat-tajba. Altrettanto. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, ħanawguralkom il-kumplament tas-sera tat-tajba, ħanawguralkom il-lejl tajjeb, però wkoll fuq kollox ħanamlu appuntament għal għada. Għada niltaqgħu eżattament fit-8 ta' filgħaxija. Jimna hawnhekk nixtieq nirringrazzja lil Zara li għadu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ u jekk intom tixtiequ tilagħbu magħna kontra 30 sekonda li ħadd tirritorna magħna mhux għada imma pitada, tridu tirreġistraw billi tibagħtu SMS fuq in-numru 5061 2100. Ismek kunjom u kull età huma d-dettalji li għandna bżonn nirċievu minn għandek biex inti tkun tista' tipparteċipa fil-logħba tagħna u terbaħ il-flus cash. Is-sera tat-tajba u s-saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. Koliosh Greek yogurt. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Sterimar Stop and Protect, Cold and Sinus Relief. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. St. Thomas Hospital. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Experience life with Bridgepoint. OK Home. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.